Il-kap nazjonalista Adrian D'Elia ħarab milli wieġeb il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti dwar l-allegazzjoni li daħħal kważi 9 miljun euro f'ċekkiet u depożiti fi flus kontanti f'kont bankarju f'Jersey ġejjin mill-prostituzzjoni. Fi tmiem attività li l-Partit Nazzjonalista stieden lill-medja liha, il-ġurnalisti stennew lil Adrian D'Elia biex jistaqsuh mistoqsijiet dwar l-allegazzjoni gravi li qed jiffaċċja ta' ħasil ta' flus. Iżda Adrian D'Elia ħarab milli wieġeb il-mistoqsijiet, bl-iskuża li m'għandux ħin wieġeb lill-ġurnalisti. Ma taħsibx għandu hemm ukoll inkjesta rigward l-allegazzjonijiet iktar ampji ta' ħasil ta' flus fil-konfront. Bil-qal kollha jiena nistiedinkom biex nagħmlu appuntament u staqsuni fuq dak kollu li tridu, ma bdejna nofsija tard. Ma feċċa. Toqgħod tal-inkjesta maġisterjali, Dr. D'Elia. Biex nintaqgħu u sasuni dak kollu. Ma tkun skomdu, Dr. D'Elia, se toqgħod. Imma huwa żmir tiegħek li tweġġeb il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti dwar kemm allegazzjonijiet seri. Se toqgħod tal-inkjesta maġisterjali dwar l-allegazzjonijiet li qale dwarek il-blogger Daphne Caruana Galizia allegazzjonijiet li inti daħħalt flus f'kont bankarju f'Jersey ġejjin mill-prostituzzjoni. Qed nistedinkom biex tieħdu l-ħin kollu nintaqgħu u tagħmlu l-mistoqsijiet. Opportunità għandek il-ġurnalisti qed jistenni. Tard ħafna għax bdejna nofsija tard. U nixtieq nirrispetta l-appuntament. Tista' tweġibni ħadd toqgħod tal-inkjesta maġisterjali. Lest li tiġu u saqsuni dak. Tista' tweġibni dwar dak li qed insaq. Għandek il-ġurnalisti qed jistennew, Dr. D'Elia, x'ma tiswiġib. Għax għandi nies qed jistennewni. Mhux ħadd toqgħod jiġifieri inkjesta maġisterjali, Dr. D'Elia. Minkejja li D'Elia stieden lill-ġurnalisti sabiex jagħmlu appuntament miegħu biex jistaqsuh il-mistoqsijiet, Adrian D'Elia ilu ġimgħa jaħrab lill-ġurnalisti li batulu mistoqsijiet bil-miktub dwar l-allegazzjoni ta' ħasil ta' flus. The Malta Independent irrappurtat li Adrian D'Elia qiegħed jinjora l-mistoqsijiet li sarulu dwar l-allegazzjoni ta' ħasil ta' flus li ilu jiffaċċja sa mill-2017, minn Daphne Caruana Galizia kienet ħarġet b'din l-allegazzjoni. L-Independent staqsiet lil D'Elia jekk huwiex se jitlob inkjesta maġisterjali fil-konfront tiegħu, bħalma għamel il-Prim-Ministru Joseph Muscat meta ġie allegat li l-kumpanija e-grant hija tiegħu jew ta' familtu. Iżda D'Elia reġa' rrifjuta li jitlob inkjesta maġisterjali biex iġi investigat jekk daħħalx flus f'kont bankarju f'Jersey ġejjin mill-prostituzzjoni. L-Independent staqsiet lil Adrian D'Elia jekk fid-dawl ta' din l-allegazzjoni igawdix l-appoġġ tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Iżda D'Elia ma wieġibx lanqas għal din il-mistoqsija. It-Times of Malta wkoll irrappurtat li l-ġimgħa ilu batet mistoqsijiet lil Adrian D'Elia dwar l-allegazzjoni ta' ħasil ta' flus. Liema mistoqsijiet baqgħu ma ġewx inwieġba minn D'Elia. Intant l-editorjal tal-Malta Today qal li Adrian D'Elia għandu jikkunsidra l-futur politiku tiegħu. L-editorjal qal li minkejja l-allegazzjoni li Adrian D'Elia daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey tmur lura 14-il sena ilu, l-allegazzjonijiet mhumiex firħa imma serji ħafna. Ir-rimarka wkoll l-inkjesta maġisterjali li talab Adrian D'Elia mhix se tinvestiga l-allegazzjoni ta' ħasil ta' flus, imma biex iġi investigat kif ħarġet informazzjoni dwaru. Tenniet li dawn l-allegazzjonijiet qegħdin jimminaw ir-reputazzjoni ta' Adrian D'Elia, kemm bħala kap tal-oppożizzjoni kif ukoll bħala kelliem tal-governanza t-tajba. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.